L-Università ta' Malta skattat proċedura applikabbli fuq allegat każ ta' kkopjar minn akademiku fl-istess università. Fi stqarrija l-Università ta' Malta kkonfermat dan u ċċarat li l-proċedura tittieħed skont ftehim kollettiv. L-Università qalet li f'dan l-istadju mhux se żżid iżjed kummenti. Fl-aħħar jiem id-dekan tal-Fakultà tis-Sieħ Soċjali il-Professur Andrew Azzoppardi ġie akkużat li kkopja x-xogħol tal-Professur Xavier Formosa u l-Professur Janice Formosa Paċ. Azzoppardi baqa' ma ċaħax l-akkuża li kkopja xogħol kollegi tiegħu u qal biss li dak li sar ma kienx intenzjonat. Min-naħa tiegħu il-Professur Formosa sostna li kieku studenti nqabdu jkoppjaw dawn iħallsu l-konsegwenzi. Il-każ huwa dwar preżentazzjoni akademika bit-titlu Risk and Protective Factors in Violent Youth Crime. Ir-riċerka ġib il-firma wkoll ta' ċertu Andrew Camilleri. Din ġiet ippubblikata mill-Università wara skrutinju ta' bord editorjali. Din il-preżentazzjoni akademika mbagħad ġiet irtirata minnu fih fuq l-akkuża ta' kkupjar. L-istudenti kkopja xogħol ħaddieħor u diġà ta' tħassib iżda li akademiku u research support officer jikkopjaw pubblikazzjoni ta' kollegi b'mod sever ma jitwemmnux f'din l-alma mater, kiteb il-Professur Formosa.